Bernard Grech ħada kontra l-imsieħba soċjali f'pajjiżna u qabbilhom ma' tfal li jkunu jridu xi ħaġa u joħduha. Dan hekk kif f'intervista li kellu fuq l-istazzjon tiegħu il-ħadd filgħodu huwa ta' din l-ispjegazzjoni għal fatt li l-imsieħba soċjali kollha laqgħu b'mod pożittiv il-baġit tas-sena d-dieħla imħabbar mill-Gvern. Il-mument illi tfal ittihom dak li jridu, mela jekk għandi t-tifel jrid logħba tal-futbol biex jilagħba fuq il-kompjuter, u ntielu, tax se jagħmel, se jifraħ. U din hija r-reazzjoni li rajna dil-ġimgħa. Huwa uża l-imsieħba soċjali involuti fis-settur tat-turiżmu bħala eżempju hekk kif qal li bħat-tfal li jridu xi ġugarel huma riedu l-vouchers. Mela jekk inti kellek il-qasam pereżempju tat-turiżmu illi xtaqu il-vouchers ħalli huma rajt li sew jibqgħu għaddejjin ħalli ma jmutux, ħalli l-oqsma tal-ristoranti ma jmutux, ħalli l-oqsma tas-servizzi ma jmutux, u dan tagħhomlhom daw ħejdulek budget tajjeb. Jgħidulek Edward Cicluna is the best, mhux hekk? F'diskors ta' madwar kwarta huwa għamel użu minn bosta metafori u tixbiħat għaliex hekk hemm bżonn biex jifhmuh in-nies. Jiena nipprova nuża l-eżempji biex niftehmu żgur. Mhux għax jien bniedem sempliċi, imma x'in bniedem li nissimplifika. Nissimplifika biex żgur niftehmu. F'waħda mill-metafori li juża, Grech stqar li l-poplu Malti bħal donnu qed jittallab għal qasba tas-sajd mingħand il-Gvern. M'għandekx biex ittina qasba tar-ril sabiħa 4 metri twila bir-roll ileq, m'għandekx tina qasba żgħira tal-qasab antika biex lif jekk jista' jkun magħmul mill-lazz. Imma ibda tin il-qasba. Fuq l-istess nota negattiva kompla l-ekonomista Graham Bencini li sar ikollu post f'kull programm ta' diskussjoni fuq l-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista. Nappella lin-nies kollha barra biex jibdew jaħsbu f'dan il-mod. Mhux fix-xinxilli li noqogħdu naraw fuq il-billboards li l-Gvern ta' żied ta' 5 euros fil-ġimgħa fuq il-pensjoni li mhix vera. Quddiem miżuri soċjali bħal żieda fil-pensjonijiet fiċ-Children's Allowance u ġurnata lif oħra, Bernard Grech ma ġerraħx dan. Il-miżuri li għamilt huma kosmetiċi, il-problema tal-Labor hija li dejjem jaraw sal-ponta ta' mneħirhom. Intant Bernard Grech kompla ma dak li kien qal id-deputat nazzjonalista Claudio Grech u mar kontra anki dak li jgħidu l-professjonisti dwar il-ħtieġa li jkun hemm bilanċ bejn is-saħħa u l-ekonomija. U għada irrid nispjega wkoll dak li qed jgħid anke l-Ministru Fern u dak li qal ukoll il-Prim Ministru u li qal il-Ministru tal-Finanzi li hemm bżonn bilanċ bejn is-saħħa u l-ekonomija. Issa dan nispjega għalfejn dan il-bilanċ jista' jkun ukoll perikoluż. Intant b'reazzjoni għal dan id-diskors, f'istqarrija l-Partit Laburista qal li Bernard Grech huwa kap tal-oppożizzjoni negattiv u bla viżjoni li minħabba nuqqas tarfin tiegħu dwar l-ekonomija huwa iżolat fil-kritika tiegħu stess.